Quddiem il-kumitat tal-privileġġi tal-Parlament l-eks kummissarju tal-Pulizija John Rizzo qal li ma kellux intħil politiku dwar il-każ tal-eks kummissarju Ewropew John Dalli. F'dan il-kumitat qed ikun marbel il-każ imqajjem il-Prim Ministru Joseph Muscat kontra l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Dan wara allegazzjonijiet tal-istess Busuttil fil-konfront ta' Muscat li ma' allegazzjonijiet dwar intħil qatt ma' sostanzja. B'referenza għal pressjoni li tkellem dwarha John Rizzo stess brabta mal-każ ta' Dalli, l-eks kummissarju qal li kien qed jirreferi għal pressjoni tal-mezzi tax-Xandir u mill-Parlament. Dil pressjoni fil-Parlament Rizzo refera għal dikjarazzjonijiet ta' politiċi fuq il-każ. Fix-xhieda tiegħu John Rizzo saħaq li l-Avukat Ġenerali avviċinah f'Ottubru 2012 hemm informah li rċieva rapport ta' investigazzjoni mingħand l-Olaf. John Rizzo saħaq li t-tim investigattiv kien tkellem mad-Direttur Ġenerali tal-Olaf Giovanni Kessler u mal-ħaddiema tal-Swedish Match fost oħrajn. Dan biex ma qatx esklusivament fuq dak li ntqal mill-Olaf. It-tim ta' investigazzjoni qabel li jittieħdu passi kriminali kontra Silvio Zammit u John Dalli. Rizzo star li xtaq jikkjarifika xi punti ma' John Dalli, imma dan ma setax jagħmlu għax Dalli kien imsiefer. L-avukat ta' Dalli, Stephen Tonna l-ewwel, qal li Dalli ma kienx fi stat fiżiku mentali tajjeb biex jivvjaġġa. John Rizzo qal li ma ħass li l-akkużi fil-konfront ta' Dalli kellhom jiġu ppreżentati forma ta' ċitazzjoni għaliex il-każ kien ta' ċertu importanza u għaliex John Dalli kellu ċertifikazzjoni medika u għalhekk ma kellux ikun ittrattat ta' bniedem maħrub.